Fid-diskors tal-mexxej Laburista waqt il-mass meeting fir-Rabat spikka l-messaġġ qawwi favur l-ħtieġa tal-għaqda fost il-poplu Malti Wawċi. Joseph Muscat qal il-poplu Malti huwa wieħed maqut, indipendenti, Repubblikan, ħieles u Ewropew. Saħaq li huwa jrid li wliedna jirtu pajjiż fejn kulħadd iħossu rebbieħ u fejn ħadd ma jħossu maqtuħ il-barra. Jien parti minn dik il-ġenerazzjoni li indonat u trid tibda kapitlu ġdid fl-istorja ta' pajjiżna. Ma rridux li l-uliedna nħallulhom wirt tal-ġlidiet ta' missirijietna. Għaliex il-firda tnissel firda u dan il-poplu żgħir wisq biex jinfired. Lill-uliedna rridu nagħtuhom l-akbar rigal li ġenerazzjoni ta' Maltin u Wawċin qatt ħalliet lil ta' warajja. Irridu inħallulhom pajjiż maqut. Joseph Muscat qal il-pajjiż qiegħed fuq l-adba ta' mument storiku fejn dan mhux sempliċement mument ta' elezzjoni ġenerali li tiġi u tmur, iżda mument ta' bidla fil-mod kif isiru l-affarijiet. Il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista iwassal messaġġ pożittiv u qed joħroġ bi proposti konkreti għal tkabbir ekonomiku li jasal għand kulħadd. Joseph Muscat qal li l-pajjiż ma kellux bżonn barranin jgħidulu x'inhu sejjer ħażin fl-ekonomija. Il-Partit Laburista kien ilu jgħid li l-gvern li ddejjen wisq u għandu ftit li xejn xjuri tiegħu. Aktar minn 40% tad-dejn li għamel pajjiżna mill-indipendenza li hawn sar fl-aħħar 8 snin. Lawrence Gonzi iżdet u ebbes rasu u mhux jirrikonoxxi l-problema, aħseb u wara kemm jista' jsolvija. Problemi bħalma hemm fl-Ena Malta. Bil-Partit Laburista ilu jgħid li hemm problemi finanzjarji f'din il-korporazzjoni u li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Il-Partit Laburista biss għandu pjan għall-Ena Malta għal Joseph Muscat. Ħadd ieħor m'għandux pjan u jwassal biex terer l-Ena Malta u tniżżel il-pajjiż kollu magħha. Bir-roadmap tagħna dwar l-enerġija se nsalvaw l-Ena Malta, se nsalvaw lil ħaddiema u se nollu l fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Tant snin ta' tmexxija ħażina li qed iħallsu għalihom il-familji u n-negozji b'kontijiet ogħla li qegħdin jfaqru lin-nies li kisru l-middle class li qataw saqajn in-negozji. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jaraf ukoll x'inhuma l-isfidi ewlenin tal-ekonomija fosthom il-bżonn li aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. B'dan il-mod tintrebaħ ukoll l-isfida tal-pensjonijiet. Il-Partit Laburista għaraf li d-diffikultà ewlenija l kulhom biex toħroġ taħdem hija dwar fejn se tħalli lill-ulieda. Għalhekk ħadna l-pass kuraġġuż bi proposta ċara u konkreta. Waħda mill-proposti tagħna, waħda biss minn bosta proposti li ħanoħorġu f'dan il-qasam fil-jiem li ġejjin. U l-proposta tagħna ċara lil poplu Malti hija li se nipprovdu lil familji Maltin u Wawċin servizzi ta' child care mingħajr ħlas għal uliedna l-koll. Proġett kbir ekonomiku u soċjali ġdid għal pajjiżna. B'hekk se nħeġġu aktar ġenituri l-aktar nisa biex jitlu fis-suq tax-xogħol u oħrajn li jkomplu jaħdmu. Huwa b'dan il-mod li l-ekonomija tikber u jinħolqu postijiet ġodda tax-xogħol saħaq il-mexxej Laburista Joseph Muscat.